227,000 euro. Din hija l-ispiża totali fuq safar li fih kienu involuti l-Ministri Tonio Fenek u Jason Azzopardi u uffiċjali li sifru magħhom matul is-snin 2008, 2009 u 2010. Kienu mill-inqas 15 destinazzjonijiet fl-Ewropa u barra minna li lejhom sar dan is-safar. Fl-2008 u 2009 Tonio Fenek u Jason Azzopardi għamlu 25 safra kull sena, waqt li fl-2010 s-safri żdiedu għal 28, total ta' 78 safra fuq medda ta' 3 snin. Min barra destinazzjonijiet fl-Ewropa, il-Ministri Fenek u Azzopardi sifru wkoll lejn l-Istati Uniti, l-Emirati Arab Magħquda, il-Korea ta' Isfel u Hong Kong. Fl-2008 spikkaw iż-żewġ safriet partikolari lejn il-Korea ta' Isfel u lejn ir-Renju Unit illi saru f'Ġunju u f'Lulju u li swew 15,000 euro u 10,000 euro rispettivament. Bi spiża ta' 7,000 euro l-waħda f'Jannar u f'Ottubru tal-2009, Tonio Fenek u Jason Azzopardi għamlu żjarat lejn l-Emirati Arab Magħquda u lejn l-Iżvezja. Fl-2010 mbagħad spikkaw żewġ safriet li saru f'April u f'Ottubru, waħda għal darb'oħra lejn l-Emirati Arab Magħquda u oħra lejn l-Ingilterra u l-Lussemburgu, illi flimkien swew 23,000 euro.